Atafiura ibn Pompa. Atafiura ibn Pompa li ma jmurx jizvojt għat-tank, għax inkella jkollna niqfu, nispiċċaw f'xi xarabank. Għandna xorti għaw tant spazju għaw tant toroq twal u dritti. Imma kif se tfhem l-imġinen bħalma huma tal-graffitti? Ma jifmux kemm huma bboloħ, ma jifmux kemm huma ġdur li dal-waqt din Malta tagħna b'dak il-petrol tibda tfur. Għandna l-grazzja tal-Kbir Alla tagħna dal-pajjiż immens. Triċċi erf biex tibni l-pompi, kif m'għandhomx ftit common sense? Anzi jien, li kien għalija, dan qed ngħidu għax espert, nimla kull imkien bil-pompi, ħalli tasal ċert. Tgħid xi ġrali darba waħda jien naqsam id-deżert bejn il-belt u l-mellieħa? Kemm werżaqt madoff, kemm xert? F'nofs tal-lejl, fid-dlam tal-biża, ġrat li sewa sewdi l-biċċa, kont għaddej affari tiegħi u ndunajt li l-petrol spiċċa. Il-Madonna x'biċċa ġrat li, kif semmur lura id-dar? Kollox baħħ fit-tramuntana, kollox baħħ fin-nofsinhar. U bdejt nitlob il-missirna l-qaddisa u x'nafien, sama fl-aħħar sar miraklu, faqqet pompa minn imkien. Dana kif qed bejni u ruħi hawn il-pompa fid-deżert. Jien kont naħseb bella wili li d-deżert kienu deżert. Anki Alla jaqbel mana, anki Alla hekk irid li nimlew kull mawn bil-pompi għax il-petrol fih il-ġid. Kont qed naħseb ftit dan l-aħħar jienu ngħaddi ftit ta' żmien qed nitħajjar nibni pompa flok il-vaska l'hemm fil-ġnien. Jew inkella komplejt naħseb kif ar-raqda imtedejt namel waħda l-aħħar moda u nibnija fuq il-bejt. Nibnu waħda f'nofs il-fosos, ħdejn il-baħar, fuq l-adira, nibnu oħra fuq il-runway ħalli jkollna l-kultitira, nibnu l-pompi għax hemm bżonnhom, ta' ilgħux aktar inkwiet. Ejjew naħdmu għall-ġid tagħna, tan-na n-niet u tal-ulied. Atafiura u ibni pompa. Aktar nibnu tant l-aħjar. Taqtax qalbek, tantx tikwita, namlu pompa ma' kull dar. Grazzi ħafna. U grazzi tal-azzjoni, grazzi ħafna.